Il-Ministru tal-Ġustizzja Edward Zammit Lewis saħaq li m'għandu xejn x'jaħbi dwar ir-relazzjoni tiegħu ma' Jorgen Fenech meta kien mistoqsi jekk jiddispjaċihx li kkomunika 700 darba mal-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Meta wieħed ħares lura, jiddispjaċik li kkomunikajt 700 darba ma' Jorgen Fenech? Jena il-Jorgen Fenech għat li nafu, spjegajt il-pożizzjoni tiegħi m'għandix x'naħbi, kienet relazzjoni illi kellimtu. Biex jipprova jiġġustifika r-relazzjoni li kellu miegħu, Zammit Lewis ipprova jċekken il-gravità daqs li kieku xejn mhu xejn billi qal li tafu nofs Malta. Għat li kont nafu, ovvjament hija relazzjoni ta' nafu kif jafuh naħseb nofs Malta. Mistoqsi direttament jekk il-Prim Ministru sabx problema bih dawn il-fatti xokkanti, Zammit Lewis qal li jinsab konformi mal-linji ċari ta' Roberta Bela. Ġibidlek widnejk il-Prim Ministru meta sar magħruf dal-faċċu. Il-Prim Ministru ddiskutejta miegħu, għamel linji ċari u jiena qiegħed fil-linji ċari li jgħid il-Prim Ministru ddiskutejta diġà miegħu. U dwar reklutax ta' avukati ġodda fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, Zammit Lewis qal li l-President Charles Merċieqa hi xi ħaġa normali li tiġri. X'għamiltu biex tevitaw il-President ikraħ tal-Avukat Charles Merċieqa li f'ġurnata tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-għada daħal fil-tim tad-difiża ta' Jorgen Fenech? Qabel Charles Merċieqa telqu ħafna avukati mill-Avukat Ġenerali, Charles Merċieqa għamel l-istess. Kellu jkun il-każ ta' Charles Merċieqa biex fir-regoli tar-reklutaġġ ta' 15-il avukat ġdid, l-Avukat Ġenerali daħħal regoli ġodda li jindirizzaw dan. Zammit Lewis kienet iwieġeb il-mistoqsijiet ta' Net News waqt żjara li għamel fl-Uffiċċju ġdid tal-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg li ma rridx tieħu l-mistoqsijiet ta' Net News meta kienet avviċinata b'korteżija. Ġili il-press coverage sejħet mill-uffiċċju tiegħek u Dan jistona ferma l-prattiċi fi snin passati, hekk kif il-predeċessur tagħha Peter Grech kien jieħu l-kummenti tal-ġurnalisti meta kienet tissejjaħ il-medja.